Turisti għaddejjin f'karozzin kollan bismin mit-triqat pjazzet Maltin jitbaxxew b'derid żwejħin il-kuċċier ferħan se jtir bit-tabbija barranin waqt li l-qampina ddoq noti Halloween. Go! Check them karozzin min ġottoro imsebbin ur il-ħajja tagħna il-Maltin. Check them karozzin min ġottoro imserbin ur il-ħajja tagħna il-Maltin. U għaddaq tal-karozzin u s-sinjali tal-kuċċier wisa jagħmlu niswitri wiċċhom ferħin bid-der nagħmlu l-wirtana l-Maltin u biħana il-kabrin waqt li l-qampina noti Halloween. Check them karozzin min ġottoro imserbin ur il-ħajja tagħna il-Maltin. Check them karozzin min ġottoro imserbin ur il-ħajja tagħna il-Maltin. One more time, come on. Check them karozzin min ġottoro imserbin ur il-ħajja tagħna il-Maltin. Check them karozzin min ġottoro imserbin ur il-ħajja tagħna il-Maltin. Check them. Il-selmu lil-min kitiba. Ekku. Il-Joe Tanti. U lil-George Stevens għall-lirika. U di konna kelli floor show jena Villa Rosa u għamil 4 snin bil-Greenfields warajja kienu 3 dak iż-żmien, u dejjem kienu ikantaw di mat-turisti Ingliżi. U jien kont inkanta magħhom. Baqgħet sabiħa dil-kanzunetta. Meta kont żgħir kont niġri ħafna magħhom għax jiena ovvjament Carmen hija tzija tiegħi. X'ismu jixtieq jgħid xi ħaġa? Andrew jixtieq li ovvjament aħna minn hawnhekk mhux hekk nagħtuhom l-awguri tiegħek. Tinsix, ma nistax. Illum l-eżiż ġenituri tiegħi inselmilhom minn hawnhekk żgur li qegħdin jaraw. Ringrazzjahom li ġabuk fid-dinja. Ringrazzjahom li ġabuk fid-dinja. Grazzi tal-li ġibtuni fid-dinja. Imma l-iktar u iktar. U grazzi tal-laqajtom miegħi. Grazzi ta' kemm ħadu ħsiebi u tawni trobbija tajba li naf ovvjament huwa kollu grazzi lilhom li nduq il-pjano grazzi ta' kemm sagrifiċċji għamluhom. Congratulations and jubilations and celebrations when I tell everyone that you're in love with me. Congratulations and jubilations. I want the world to know how happy as can be. I want the world to know how happy as can be. Hip hip! Hooray! Illum għalqu 43 sena miż-żewġin, 43 years, apparti 5 snin oħra Rusija. Roset. Mal-Valentine kważi, għandna xaħat fuq il-linja. Għasti qotja jaġġaw id-nejja daw, nidħol għalihem ġew zejra dal-għal, jina. Ma nistax, għax m'għandix kemra, nkun rrit nider diħla li. Imma l-kemra ma jaddux, kikun għamila tox tinkwida. U minix ħanisfidak biex tiġi, għax taf li tiġi. Imma tant, mela ħanaraw minn għanna fuq il-linja, hello. Hello, Antonella.